Miss Camilleri prezentat ruħa l-isptar, buġieħ ta' ras qawwi. Wara li saru l-testijiet neċessarji skoprejna li kellha emorraġija fil-ras. Dak li fil-passat konna sejħulu inqatat il-avina minn rasa. Ovvjament hija kondizzjoni serja ħafna u ovvjament it-treatment għandu bżonn isir kemm jista' jkun malajr. Intervent li beda jsir f'Mater Dei fl-aħħar xhur wassal biex 5 persuni nataw ħajja mill-ġdid. Waħda minnhom hija Josephine Camilleri li bħalma qal in-neuroradiologu Ruben Grech kollox beda buġieħ ta' ras. Kif ġejna bdiet taqbad tura rasi. Da ġennintu l-da. Ma' One News l-anzjana spjegat kif miċ-ċentru tas-saħħa batuha mill-ewwel l-isptar u l-għada operawha. Qabel daħlet għall-operazzjoni kemm hu kemm żewġa kienu konxji tal-kumplessità tal-operazzjoni. It-tobba qalula li jekk ma tagħmilix ma salvax operazzjoni ta' ħajja jew mewt. Perikoluża ħafna, tista' tibqa' u tista' U 4 sigħat l-operazzjoni. Tam 4 sigħat għalina 4 sigħat żgur, eżatt, mis-sija u nofs sal-5 u nofs bummi, bisu kien jaf eżatt kemm ħajdu, eżatt. Is-serjetà tal-operazzjoni u r-riskju li ġib magħha u anki dak jekk ma ssirx spjegahom aktar fid-dettall il-konsulent Ruben Grech. Qed nitkellmu fuq ċans kbir ta' mewt jekk ma nagħmlu xejn li javviċina l-10%. U ħafna drabi dal-pazjenti kienu jiġu trasferiti Londra mħabba dan il-treatment dak li jgħidu coiling. Hawnhekk jidħol l-element loġistiku ta' kif il-pazjent jiġi trasferit meta ma kienx issir f'Malta. U Grech spjega li ħafna drabi kien jintuża l-air ambulance, xi ħaġa li tfisser iżjed ħin u iżjed skariċċ għall-pazjent. F'kollox Malta jkun hawn 15-il pazjent li jkollhom bżonn dan il-tip ta' intervent, jiġifieri pazjenti li jkunu diġà ppreżentaw b'emorraġija fil-ras. Ovvjament kun hemm dawk il-każijiet fejn niskopru dak li jgħidu aneurysm li jkun għadu ma infaqax, jiġifieri il-pazjent ma jkollux emorraġija. Dak it-treatment ukoll qed jiġi offrut issa lokalment Malta. Biex dan kien possibbli, f'Ġunju li għadda l-Ministru tas-Saħħa Chris Fearn kien inawgura l-Biplane Angiosuit b'investiment ta' kważi 2 miljun euro. Għaldaqstant ma setax jonqos is-sodisfazzjon min-naħa tiegħu li qed jara l-frott li qed ħalli din il-miżura. Il-Gvern huwa kommess li jkompli daħħal servizzi ġodda fis-sistema tas-saħħa tagħna. Fosthom servizzi li daħħalna dawn l-aħħar ġimgħat dak tal-aneurysm coiling fejn pazjent li jkollu bleeding intern illum jista' jieħu trattament lokalment bl-inqas karix possibbli u servizz li jsir f'aktar fil-pronta. Jfisser li nkunu nistgħu nagħtu servizzi aħjar lill-pazjenti tagħna.